Ribna, il-programm li jitkellem fuq kollox. Fi 3 minuti f'ħin qasir dan il-programm ser jkun qiegħed jgħaddilkom informazzjoni dwar ġrajiet kurrenti li qegħdin iseħħu f'pajjiżna, naturalment b'doża politika wkoll. Lan partikolari huwa wieħed li aħna min-naħa tagħna se ngħaddulkom l-informazzjoni, l-għarfien u mbagħad f'idejkom intom li qed isseguna sabiex tarblu dik l-informazzjoni u taslu għal-ġudizzju tagħkom. Ribna ser ikun qiegħed jixxandar kuljum mit-tnejn sal-ġimgħa fis-7:15 ta' filgħaxija ftit minuti qabel l-aħbarijiet wara il-programm bil-fatti. Se nkunu qegħdin ngħaddulkom din l-informazzjoni sabiex intom iżommu ruħkom għaġ-ġurnati ta' kuljum. Ħanitilqu bl-ewwel programm tal-lum fejn il-kollega Nolan ser ikun qiegħed jagħtikom ftit informazzjoni u spjegazzjoni dwar dak li seħħ ftit tal-jiem ilu dwar Jason Azzopardi, proprjament dwar l-ipokrezija ta' Jason Azzopardi. Insegwu. Dak tip ta' ħażin qatt ma rajtu nammettija. Nammettija, taf li hija gidba. Twellet gidba. U tibqa' tirrepetija. Jason Azzopardi prova jħammeċ lill-eks Ministru Carmelo Abela u weħel 7,000 euro wara li prova jpinġih bħala kriminal. Prova jħammeċ lill-Ministru Bonnici billi jajru kriminal u wara fil-qorti irtira kollox. Issa reġa' mela ħammeċ lis-Segretarju tal-Kabinett Ryan Spanjol. U wara x'għamel? Irtira kollox. Jason Azzopardi jiddikjara hekk fl-ittra tiegħu: jien niskuża ruħi ma' Ryan Spanjol għal kwalsiasi ħsara li stajt akkrejajtlu. Sewwa, nitfaq it-tajn u nipprova noħroġ infuh isu xejn mhu xejn. Imma hekk sew. Pinġih bħala kriminal imbagħad x'għamel? Irtira kollox. Jason Azzopardi għandu aġenda waħda: jagħmel minn kollox biex iħammeċ lil ħadd ieħor. Bil-ħaq, l-aqwa imma li l-ħsara tkun fuq laburist. Jason Azzopardi qal li l-akkużi li għamilhom b'mod ġenwin. Ma ħanipprova nifhem. B'mod ġenwin kif jista' jkun? Li tħammeċ persuna hekk kif ġibu l-ħaq mingħajr provi imbagħad tiddeċiedi li tirtira l-akkużi. Hekk sew. Ejja ma ninsewx li Jason Azzopardi jagħmel parti mill-klikka tal-Blue Heroes u llum għadu jiddetta l-aġenda tal-Partit Nazzjonalista. Filwaqt li huwa wkoll l-avukat tal-Aqda Repubblika. Tiftakar Adrian Dalija x'kien qal? Jason Azzopardi huwa persuna li jikdeb, li jgħid il-falz, illi jiffabbrika l-affarijiet fuq in-nies. U bekk ġejna fit-tmiem din l-edizzjoni tal-programm Ribna. Għaddejnilkom il-fatti u intom min-naħa tagħkom tkunu tistgħu taġġornaw ruħkom ta' kuljum. L-appuntament tagħna se jkun magħkom għada, però Ribna jixxandar mit-tnejn sal-ġimgħa fis-7:15 ta' filgħaxija ftit minuti qabel l-aħbarijiet. Naddulkom l-informazzjoni mbagħad min-naħa tagħkom biex tarblu dik l-informazzjoni u taslu għal-ġudizzju tagħkom. Nintaqgħu.